Jiena nawgura li b'serenità it-tesserati jkollhom l-opportunità jażlu l-aħjar persuna li tista' tkompli tmexxi lil dan il-partit fl-aħjar interess tal-pajjiż u fl-aħjar interess ta' dan il-partit. Dan huwa l-mument issa s-siġġu ta' kap tal-Partit Nazzjonalista jinsab lest għal min iħoss illi għandu r-responsabilità illi jimlih. Is-siġġu tal-Partit Nazzjonalista issa huwa vaganti. U għalhekk jiena nittama u nħares il-qoddim biex dawk il-persuni jista' jkunu wieħed jew waħda jew diversi illi jafu u jħossu illi għandhom ir-responsabilità u l-fiduċja tan-nies biex imexxu dal-partit, dan huwa il-mument illi jersqu il-qudiem. Kien dan l-appell li wassal Bernard Gregg fil-jum li fih ħabbar li se jkun qed iħalli l-irwol tiegħu ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Waqt il-programm NetLive Bernard Gregg saħaq li kienet deċiżjoni diffiċli iżda meħuda b'konvinzjoni fejn stqal li bidla fit-tmexxija issa hija l-pass meħtieġ biex il-partit ikompli jikber u jissaħħaħ sabiex ikun gvern alternattiv. Kelli nikkomunika din id-deċiżjoni li ħadd b'serenità kbira fil-ġranet li għaddew. U dik id-deċiżjoni ħatta kif anka jedda fil-messaġġ bl-akbar responsabilità, ħatta fl-interess l-ewwel qabel kollox tal-pajjiż, tal-partit, però wkoll iva fl-interess tal-familja tiegħi. Bernard Gregg fakkar fil-kisbiet li l-Partit Nazzjonalista kellu matul l-aħħar 5 snin li fihom serva bħala kap, fosthom ir-riżultati pożittivi tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u sostna li triq qudiem trid tkun waħda li ġġib l-għaqda sabiex il-Partit Nazzjonalista jkun il-gvern li dan il-pajjiż tant jeħtieġ